Xahar ieħor u U-turn oħra mill-Prim Ministru Robert Abela. Wara kampanja elettorali u ġimgħat sħaħ jattakka lil membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista għaliex kienu favur il pajjiżna jsaħħaħ id-diviża tiegħu, issa Abela biddel kompletament id-diska. Sa Marzu tas-sena l-oħra, Robert Abela kienet jitkellem kontra t-tisħiħ tad-diviża, anzi għar minn hekk kienet iżejjaħ populisti dawk illi kienu favur. Kandidati populisti tan-naħa l-oħra illi jridu illi l-Ewropa tinvesti flusna fl-armamenti u fl-industrija tad-difiża. F'ċertu waqt it-sansi transista li il-Partit Nazzjonalista rrid jibgħat lill-uliedna l-gwerra fatt kiddieb u skorret tal-aħħar. Kandidati tan-naħa l-oħra illi issa qas pubblikament ma qed jistħu xejn, qed jgħidu rridu jibgħatu lill-uliedna f'armata Ewropea barra minn xtutna tiġġieled il-gwerer ta' ħaddieħor u dak il-gwerer tagħmilhom il-gwerra tagħna. U issa Robert Abela donnu dawwar in-narrattiva tiegħu tant illi fi Brussell spiċċa jagħmel U-turn. Dan hekk kif intervista ma' xandir tal-Istat u saħaq illi wasal iż-żmien li pajjiżna jikkonsidra mill-ġdid kif iħaddem il-kunċett tan-newtralità. Tajjeb ukoll li naraw jekk ir-realtajiet kostituzzjonali tal-lum huwiex il-waqt li nibdew diskussjoni dwarhom. Kemm għadhom joddu għar-realtajiet tal-lum il-ġurnata partikolarment b'dak li ġara mill-2022 il-qudiem jekk ikunx hemm diskussjonijiet illi jrieħduna l-qudiem dwar jekk il-Kostituzzjoni kif hija llum taqdix biżżejjed il-neċessitajiet tad-difiża ta' pajjiżna u fir-realtajiet tal-lum. Il-Prim Ministru preċiża jgħid illi għandna nkunu realistiċi u ma naħsbux illi ma nistgħu nintlaqtu qatt minn xi gwerra. Laqqas nemmen li nistgħu nieħdu pożizzjoni forsi kif ġieli ħadna illi pajjiżna huwa maqtuħ u huwa protett kompletament bir-realtajiet li qed jiġru madwarna. Naħseb li kieku kellna nieħdu dik il-linja kieku llum jiena kelli nitkellem b'dan il-mod jew ma nipparteċipax f'din id-diskussjoni ma nkunx qed inkun realistiku. Dak forsi kif jaħsbu ħafna li pajjiżna qatt ma jista' jintlaqat minn dak li qed jiġri madwarna ma' realtà mhijiex dik. Waqt li insista li ma jridx jibgħat nies il-gwerra xorta waħda stqar dwar il-bżonn li għandu jinvesti fid-diviża fatt illi sa ftit tax-xhur ilu populiżmu sfaċċat kienet ixewwex lil partitarji tiegħu dwaru b'gideb u eżaġerazzjonijiet li ma bħalhom.